Il-bajja ta' ramla l-ħamra f'Għawdex hija waħda mill-iżbaħ tajtiet bram l-aħmar fid-dinja u bil-ħsieb li tkompli tiġi mħarsa l-iżbuħija naturali tagħha skatta xogħol fuq it-tfassil ta' master plan għar-reġenerazzjoni ta' din il-bajja ewlenija fil-gżira ta' tliet għoljiet. Fl-isfond li r-ramla l-ħamrija fost l-aktar bajjiet infittxija f'pajjiżna, inħass il-bżonn li jitfassal pjan detaljat li jipproteġi din il-bajja fil-waqt li tilqa l-influss ta' nies li jżuruha. Il-perit Frank Muscat li huwa inkarigat mill-proġett qal li lan tal-master plan huwa li jindirizza l-isfidi eżistenti fosthom ta' parkeċċ u faċilitajiet mingħajr ma jħalli impatt fuq l-ambjent naturali. Jien għall-inċident trid fejn tieqaf l-ambulanza, ma tistax l-ambulanza tasal hawnhekk jekk triq hija ostakolata b'karozzi fuq il-żewġ naħat. Allura rridu nagħmlu dan il-pjan biex kemm jista' jkun il-faċilitajiet li hemm eżistenti jiġu mpruvjati u jlaqgħu mal-eżiġenzi tal-lum. Ir-ramla l-ħamrija l-ikbar bajja bir-ramel fil-gżira Għawdex li tinsab bejn ix-Xara u n-Nadur. Il-Ministru għall-Għawdex Ġusin Karwana rimarkat li din iż-żoni hija ta' importanza ekoloġika u storika għall-Għawdex u għadqstant assigurat li dan il-master plan se jipproteġi dan il-wirt naturali. Dawn l-aħħar xhur il-Ministeru għall-Għawdex kien impenjat biex inlestu l-kunċett u d-diżin tal-master plan għar-ramla. U biex issa nkunu f'pożizzjoni li nibdew it-taħdidiet u d-diskussjonijiet ma' l-stakeholders kollha li għandhom xi jaqsmu huma relatati mar-ramla fosthom u ewlenin fosthom anzi huma l-operaturi illi jaħdmu ġewwa din il-bajja. Il-Ministru temmet tgħid li dan kollu qed isir biex tiġi protetta din il-ġawra naturali li kull ma jmur qed kompli tkun aktar infittxija anki għaliex ir-ramla l-ħamra hija waħda mill-bajjiet illi ttajjar il-bandira blu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.